Pajjiżna m'għandux jibqa' jarmi l-iskart imma għandu jirriċiklah u jużah bħala riżorsa. L-oppożizzjoni dejjem kienet favur illi ikun hemm reuse, reduce, recycle, vuol-diri innaqsu l-konsum u nżidu r-riċiklaġġ u allura bħala prinċipju aħna naqblu li pajjiżna m'għandux jibqa' jarmi ż-żibel imma għandu jirriċiklah u jużah bħala riżorsa. Qar kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent David Take waqt żjara li saret fl-impjant tal-Wasteserv fil-Matab, fejn delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista kellha wkoll laqgħa mal-kap eżekuttiv tal-Wasteserv u mal-Ministru responsabbli minn dan is-settur Aaron Farrugia. David Take spjega li l-Oppożizzjoni ma taqbilx mal-mod kif intażel is-sit għall-impjant il-ġodda tal-Wasteserv. Jidher li dan is-sit għal dan l-investiment ta' dawn l-impjant il-ġodda sar mingħajr ma saret il-SEA, ġifieri l-Strategic Environmental Assessment, li hija xi ħaġa mitluba mill-liġijiet u mid-direttivi Ewropej u anke mill-liġijiet ta' Malta. U allura qisu l-Gvern ħad deċiżjoni politika li rid jagħmel kollox il-Matab u din id-deċiżjoni li ma jagħmilx dawn l-istudji neċessarji aħna ma naqblux magħha din id-deċiżjoni. L-Oppożizzjoni qed tisħaq li għandu jkun hemm proċess trasparenti fejn il-pubbliku kollu jkun jista' jagħti l-opinjoni tiegħu u wara jsir Environmental Impact Assessment. Fil-pjan ġdid propost mill-Gvern xorta se jittieħdu numru ta' għelieqi ta' bdiewa. Dan meta l-Gvern faċilment jista' jieħu art oħra fil-viċinanzi jew juża art fil-miżbla tal-Matab illi llum spiċċat mingħajr ebda użu. David Take qal li l-aġli qed jimxi biha l-Ministru Aaron Farrugia hija konsegwenza ta' nuqqas ta' pjanar mill-Ministru preċedenti. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi kif ukoll il-Kunsilliera Janice Katkuti.